L-Arkivju Nazzjonali għadu kemm ippubblika dokument maħruġ fl-1959 li jikkalkola il-konsegwenzi devastanti li kien ikollha bomba nukleari kemm il-darba tintefa' fuq pajjiżna dak iż-żmien. Ir-rapport kien studja x-xenarju li kieku bomba nukleari kellha tinżel fuq l-isla li hi ċentrali fil-Port il-Kbir. Ir-rapport aktar minn 60 sena ilu kien indika li f'dan ix-xenarju kienu jmutu il fuq minn 143,000 persuna, kważi nofs il-popolazzjoni Maltija ta' dak iż-żmien. Dan filwaqt li kienu jweġġu serjament 37,000 persuna u aktar minn 22,000 persuna kienu jweġġu ħafif. Kien stmat ukoll li aktar minn 86,000 persuna ma kienux iweġġu fosthom dawk fin-naħa ta' fuq u f'Għawdex. Minn dan ir-rapport ħareġ li kważi żewġ terz tal-popolazzjoni li dak iż-żmien kienet tot kważi 290,000 persuna kienu jmutu jew iweġġu serjament. Dan ir-rapport li qasam lil Malta f'9 żoni differenti u ħa in konsiderazzjoni ta' kull lokalità f'Malta jistma' li kieku kienu imutu 90% tal-persuni fil-qalba tal-port, jiġifieri fil-Belt Valletta, Bormla, l-Isla, il-Birgu, il-Marsa, il-Ħamrun, l-Imsida tal-Pjeta u ta' Sliema fost oħrajn. Dan ir-rapport sar mill-Gvern Ingliż fi żmien meta kienet sospiża l-Kostituzzjoni tas-Self-Government li eventwalment wassal għall-istrajk ġenerali ta' 28 ta' April tal-1958. Dan ir-rapport sar ukoll 14-il sena wara l-attakki tal-bombi nukleari fil-bliet Ġappuniżi ta' Hiroshima u Nagasaki fis-6 u fid-9 ta' Awwissu tal-1945 rispettivament. Dan l-istudju sar ukoll 17-il sena wara l-eqel tat-tieni Gwerra Dinjija, meta Malta kienet l-aktar pajjiż fid-dinja li ġiet ibbombardjata mill-forzi Taljani u Ġermaniżi u anke fl-eqel tal-Gwerra l-Bierda.